Dan huwa Charles Magro li 3 snin ilu għamela ta' whistleblower anke jekk ma kienx protett bil-liġi. Mhijiex esperjenza sabiħa, ħanajtek. Waqt Breakfast News fuq One jgħid li kieku kien hawn liġi li tipproteġi lil min jikxef l-abbużi kien ikkunferma ħjar għalih għal nies bħalu li jkunu jafu bil-korruzzjoni, iżda jibżgħu jitkellmu dwarha. Eża whistleblower jien nara li jekk jiena diġà naf li ħankun protett milli l-ewwel noqgħod nitlob għal proklama, naħseb ħa tagħmel iżjed kuraġġ il dawk in-nies bħali li jafu b'xi każijiet li jistgħu imexxu. Jgħid li qabel kixef l-abbużi u approva jitkellem mal-Prim Ministru, iżda ma ġara xejn. L-ewwel ma milt tlabt laqa mal-Prim Ministru biex ngħidlu li personali u lill-kumpanija tiegħi x'kien ġrali. U fil-fatt il-Prim Ministru fl-okażel li jiġi jiltaqa' miegħi ħalli jisma' jiena minn xi xaddejt kien bagħat lil-Sur Edgar Gallia Kurmi u da wara li sema l-istorja kollha jiena bqajt bla risposta. F'dan il-każ il-kumpanija ta' Charles Magro tqabdet mill-kumpanija JPM Brothers tal-Aħwa Montebello biex tagħmel xogħol fid-dar tal-Ministru Tonio Fenek u dan bi pjaċir wara li l-Ministru Fenek kien wiegħed lill-kumpanija JPM Brothers li kien ser jgħinhom biex isibu mezz kif ibjaw il-lukanda ġerma f'Witiline. Xogħol li tiegħu il-kumpanija ta' Charles Magro baqgħet ma tħallsitx. Fuq Breakfast News Charles Magro jiżvela li talli kixef dettalji dwar dan il-każ u ġie vittimizzat fuq il-post tax-xogħol tiegħu il-Korporazzjoni Eni Malta. Is-sezzjoni li kont fija jiena u 13 ħaddiem ieħor sewwa waslet inna l-aħbar illi s-sezzjoni tagħna se tingħalaq. Sewwa mingħajr ġustifikazzjoni. Jirrakkonta dak li ġara wara li l-korporazzjoni għaddiet taħt ir-responsabilità politika tal-Ministru Fenek. Li aħna ġejna magħluqa f'uffiċċju fejn konna noperaw, għatalna t-telefons, ħadunna l-mobiles li konna noperaw bihom u ħadunna l-vetturi. Meta ġara dan il-każ? Da ġara wara, fil-2010 l-hawnhekk. Dan il-każ kompleħu xejra ferm aktar serja wara li aktar tard kien sar magħruf illi l-eks segretarju privat tal-Ministru Tonio Fenek, Noel Borchedli, ammetta li kien irċieva flus mingħand il-kumpanija JPM Brothers bilan li jgħinhom dwar multi illi kienu qed jiffaċċjaw.